Wara li din il-ġimgħa ħarġu dettalji ġodda dwar l-iskandlu tax-xiri taż-żejt fejn kienu żvelati rabtiet ġodda bejn George Farrugia u uffiċjali pubbliċi, Simon Busuttil iddiskriva l-iskandlu tax-xiri taż-żejt bħala paraventu. Ġifieri l-gvern jista' kemm irid jipprova joħloq paraventi, attakki, skużi, inkluż din il-kwistjoni. Għaliex il-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni ġenerali għal Simon Busuttil, responsabilità politika fil-każ tal-iskandlu taż-żejt intrefat u tieqafem. Lura meta Busuttil kien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, kemm il-darba ħareġ jiddefendi aġir u għażliet kontroversjali ta' Gvern Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija. Iġġustifika l-fatt li ma ntrefatx responsabilità politika fl-iskandlu taż-żejt u dikjara wkoll li l-Partit Nazzjonalista għandu l-awtorità morali biex kieku jitlob għar-riżenji. Iżda skontu qatt ma kien hemm skandli u pastażati. Għaliex qatt ma kellna pastażati. Wara li nħatar kap għal darba darbtejn iddefenda l-għażla kontroversjali tal-Power Station taż-żejt tal-BWSC. Hija kwalità aċċettabbli skont l-standards tal-Unjoni Ewropea li huma l-ogħla standards fid-dinja. Il-BWSC għażlu l-aħjar ħaġa. L-aħjar ħaġa. Meta n-nies kienu iħallsu l-ogħla kontijiet tad-dawl u kien hemm min qed iħaxxem butu mix-xiri taż-żejt, Busuttil mhux biss iddefenda żieda fil-kontijiet iżda wkoll attakka l-pjan tal-Gvern biex iraħħas il-kontijiet. Dan billi sejjaħlu gimmick tal-millenju. Għatlek Ramona, għatlek dan huwa il-gimmick tal-millenju. Il-kima gimmick tal-kima. Gimmick.